10,000 taħin ukoll. Minnet l-axħar. Għanobdu ilu l-pizza. Tlaqna! Sinjuri, is-serata tajba nilqakom hawnhekk ġewwa Pjazza Teatru Rjal għat-42 edizzjoni tal-Festival Lanja tal-Poplu. Il-lejla hija ċelebrazzjoni tal-mużika Maltija fejn naraw nisimgħu 16 il-kanzunetta oriġinali bil-Malti li ser ikunu qegħdin jikkompetu għat-titlu Lanja tal-Poplu 2018. Għavolja dal qed ngħid huwa validissimu. Ok, sinjuri, ħankun onesta magħkom, bejnietna qatt nipprova nimla daqsxejn il-ħin. Għax suppost għandi l-ko-preżentatur li qiegħed hawnhekk miegħi, però m'għandix idea fejn qiegħed. Skużawni, senjuri, grazzi, skużawni ħafna. Inqala li daqsxejn ta' imprevist u ma rnexxilix nkun hawnhekk qiegħed fil-ħin fuq il-palk, skużawni ħafna. Kif ma rnexxilekx tiġi fil-ħin? Jien għamlu li tank make-up biex niġi nidher semmi deċenti u inti xorta nixrek idum iżjed minni. Forsi kelli mmur nixtri l-pizza kemm? Ejja bilħa, għax inti tlif l-imħatra u. Għaw isma tiegħi ġibta lactose free u l-pizza. Żgur lactose free. Mela, ovvja, mela lactose free. Sinjuri, nilqawkom fi Pjazza Teatru Rjal għat-42 edizzjoni. Diġà telhom. Sinjuri, il-lejla għandna 16 il-kanzunetta Diġà finalista. telhom. Għal-festival ta' din is-sena ġew b'kollox sottomessi l fuq minn 130 kanzunetta oriġinali bil-Malti. Ledik ma tilhomx. U fuq l-orkestra tilhom. Is-16 il-kanzunetta finalista l-lejla ser jkunu qed jiġu akkumpanjati mill-Malta Concert Orchestra taħt id-direzzjoni tal-Maestro Joe Brown u l-Maestro Pola Berla u b'koordinazzjoni tal-Maestro Emanuel Spanjol. Qedtilhom. Proset. Tajb li ngħidu li l-kanzunetta rebbieħa ser tingħażel minn ġurija popolari kif ukoll ġurija ta' esperti li jinsabu magħna hawnhekk il-lejla. Tu dawn it-42 edizzjoni tal-Festival Lanja tal-Poplu smajna mijiet ta' kanzunetti oriġinali bil-Malti. Buħut isiru parti propju, wellet li hemmhekk kara, parti propju tal-vokabularju Malti bħal pereżempju pajjiż tal-Mickey Mouse. Xi importani. Sorry?
X'importani il-kanzunetta ta' Filip Vella tal-1995. X'importani. Ekku tassew. U fil-livella propju qiegħed hawnhekk Malna tieħu sem. U magħna wkoll kien hawn bosta kantanti oħra u mut minnhom li huma uċuħ ġodda. Dan il-festival qiegħed jittella mill-Kumitat Anja tal-Poplu flimkien mal-Kunsell Malti għall-Arti kif ukoll il-Malta Concert Orchestra u Pjazza Teatru Royal. Sinjuri, wasal il-ħin tal-protagonisti. L-ewwel kanzunetta Għaliex tlaqt, kidba ta' Rajn Karwana u mużika ta' Mark Xikluna. Tkanta Ruth Portelli. Imbagħad ħanaraw il-kantant Kane bil-kanzunetta Min aħda, b'kidba ta' Mil Kalleja Baileys u b'mużika ta' Filip Vella. Nassistu mbagħad tal-kanzunetta Nistennik bi kliem u mużika ta' Corazon Mizzi u kantata minn Charlene. Isegwi mbagħad il-kantant Filip Vella bil-kanzunetta Allura bil-lirika ta' Joe Kirkop u b'mużika ta' Filip Vella stess. Applaus, sinjuri.